Action. It-tfal jiġu bil-vapuri. Żgur li diġa smajtu ħafna dwar dan is-serje l-ġdid li se jibda jixxandar fuq Net Television. Forsi hawn min jgħid, uiva, serje bħall-oħrajn, dejjem l-istess storja, iżda jien nista' nassigurakom li mhux hekk. It-tfal jiġu bil-vapuri oriġinarjament huwa rumanz miktub minn l-awtur Oliver Friggeri u kien ippubblikat fis-sena 2000. Ma li Net Television f'Lulju li għadda ħabbar li din se tkun l-istorja tas-serje l-ġdid li se jxandar, kienu ħafna dawk li marru jixtru l-ktieb mingħand il-bejja tal-kotba. Fil-fatt, ħafna kienu dawk li stqarrew li l-ktieb għal xi ġimgħat kien spiċċa out of stock. Ix-xewqa tal-awtur dejjem kienet li dan ir-rumanz b'sempliċità kbira fil-plott ikun kapaċi jqanqal ħsieb profond dwar il-ħajja. Fil-fatt, bi-storja sempliċi, Oliver Friggeri rnexxilu jesplora sitwazzjonijiet fil-ħajja li ma jinbidlux u li m'għandhomx żmien. Jiena rumanz ktibt, jiġifieri ir-relazzjoni tiegħi kienet mal-paġna miktuba. Mbagħad l-interess kbir li wera mill-bidu Mario Mikallef. U bil-ħila li mbagħad ħaddem ifjaf kulħadd Lino Grek biex adattah. Ir-rumanz kif qed tgħid inti sejħu ħajja differenti. Jiena nista' nitħaddet fuq bħala rumanz, jiġifieri bħala storja, bħala viżjoni li għandi, ta' kif ippruvajt nirkostruxxi karattri, sitwazzjonijiet ta' ħafna żmien ilu, bit-tama li min jaqraħ mhux biss jgħu pjaċir, imma anki jirrifletti fuq il-ħajja. Jiġifieri llum meta nħares li jaħu naraħ qiegħed jinħaddem fuq it-televiżjoni, nara minn fejn tlaqtin u fejn wasal anki ħaddieħor bil-ħila tiegħu. Tfajn ġu bil-vapur ktibtu wara li ktibt ġisim il-qatt ma jiftaħ. Ġifiri huma romanzi pjuttost sempliċi, provajt nikteb rakkonti li kważi kważi huma rakkonti l-antika. Mhux ngħid li mort sa l-idea ta' mela darba. L-ewwel qed ix inħossek illum f'dinja tant ikkomplikata, però f'dinja li fiha l-bniedem qed jipprova jiskopri aktar minn qabel anki il-gost tal-qari. Il-gost ta' rakkont sempliċi, però rakkont sempliċi ġalu jirrifletti, altrimenti ma jkunx letteratura. Jiġifieri qabel xejn provajt nirrakkonta b'mod mill-aktar raġonevoli, bi plot mibni pass pass, naturalment, però li mhux li jekk taljan rasek inti u taqra jew tgħaddi ġimgħa inti u tqalleb paġna jew oħra tkun tlift il-fil. Mhux dan l-iskop tiegħi, ma rridx noħloq storja komplikata. Jiena naħseb li ħajja hija sensiela ta' fatti li huma komplikati meta jgħid isu flimkien. Jiġifieri r-rakkont tiegħi huwa rakkont li kważi huwa sejħa lina l-kol bħala bnedmin, bħala Maltin, biex niftakru anke dak li hemm tajjeb fl-istorja tagħna, fil-ħajja tagħna, fid-dinja ta' madwarna, fl-ambjent, fil-paġna l-qodma, ġifieri huwa pjuttost rumanz li anqal ċerta nostalġija, lanqas jien hekk ħassejt li semgħitlek anki ġi żmien, fil-każ ta' tfal jiġu bil-vapuri, ġajt ippruvajt nikteb mhux fuq dak li huwa kważi immedjat, però fuq dak li biex tħares leħ trid tħares fil-bogħod. Firri madwar 80-100 sena ilu, kelli f'moħħi l-20-ijiet tas-seklu 20. Issa dan kollu se joħroġ mill-paġni tal-ktieb u l-karattri se narawhom jieħdu l-ħajja fuq l-iscreens ta' Net Television. L-1920, f'ambjent raħli f'Malta. Il-wiet, il-kampanja, it-toroq, id-djar, id-drawiet. Ambjent antik. Dan se jkun l-ambjent li fih se tinbena din l-istorja. Ovvjament, iżda l-istorja jsawruha l-karattri.
u f'din is-serje nsibu diversi karattri twajbin li fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw tal-lifa. Is-sempliċità li hija l-verità. Il-verità li hija komplikata fil-qoxra, però fil-qalba tagħha hija sempliċi. Is-sempliċità mhux ċaġa li tibda biha, però li tasal li hija. Susanna hija tfajla mir-raħal. Din it-tfajla fl-ewwel snin tas-sożija tagħha bl-innoċenza kollha kienet dejjem taħseb li t-tfal veru jiġu bil-vapuri. Kienet iltaqat ma' żagħżugħ oħraħli wkoll, kienu ħbieb, l-aktar post tal-qalbhom kien il-wied. Jinfost l-oħrajn meta kienu qegħdin fl-istess wied, l-emozzjonijiet ġrew bihom. Wara ftit indunat li dak li kienet taħseb fuq it-tfal kienet kollha ħrafa. Undunat li l-bidla li kienet qed issir fiha kienet fisser biss li hi issa sessirhom. Missiera u omma kienu jħobbuha iżda sakemm skoprew li kienet ilha barra żwieġ. Il-liġi jew inkella aħjar is-soċjetà ma kinitx tippermetti dan u għalhekk din Susanna spiċċat imkeċċija mid-dar għax missiera ried iżommlu nur tal-familja u nur li għalih kien jiġi qabel l-imħabba lejn bintu u lejn it-tarbija. Speċajt barra mid-dar jiena. Missieri ma jirċaf bija, ommi m'għandix support minna, għax dik tagħmel dak kollu li għajt missieri, naħseb bħal kull mara li hija miż-żewġa ta' żmien li tisma' dak li tisma' u tagħmel dak li għajt ir-raġel. Dak li għajt ir-raġel u jikkmanda, allura bil-forsi jsir isir hekk. Alla volja ma taqbilx miegħu ma xorta waħda tagħmel dak li għajtu. Jiena spiċċajt barra mid-dar. Fortunatament, għax hekk nixtieq ngħid, fortunatament sibt qassis li għal ħares ma kienx hu, li jeni ġabarli minn xari, sabli fejn naħdem u sibt fejn noqgħod. Almenu għandi dak ir-refuġju miġbura m'iniex qiegħda niġġerra barra fit-toroq għax kieku ma kienx hu. Nġerra barra fit-toroq qiegħda jiena. Issa bażikament qiegħda nistenna issa kemm ikolli t-tarbija u mbagħad naraw x'jiġri. Dun grejbel meta jarawh miegħek in-nies qed jaqla' fuq wiċċu wkoll. Kif tħossok dwar dan? Inħoss ħafna għalih għax dun grejbel huwa raġel sew. M'għandux ħażen, qas jaf x'inhu ħażen u jaħseb li n-nies kollha huma bħalu. Imma il-koll kemm aħna nafu li n-nies hemm it-tajjeb u l-ħażin fihom. U sfortunatament f'ċertu nies il-ħażen jiddomina fuq it-tajjeb tagħhom. Dun grejbel ma jemminx li n-nies huma hekk u jemmen li n-nies huma twajba ħafna u nibża li jiġrilu xi ħaġa u mbagħad jirrealizza li n-nies huma mhumiex kollha tajbin. Il-parti ta' Susanna kienet fdata f'idejn Mojra Muscat. Mojra issa hi witch komuni fuq net television, speċjalment wara li ħadet sehem b'suċċess fis-serje f'Baħar Wieħed. Naħseb l-ewwel reazzjoni li kelli hija li jiena kbira biex nagħmel din il-parti. Ħassejtni li jiena mhix żgħira biżejjed. Però minn banda l-oħra għaddejt minn ċertu affarijiet, għaddejt minn ċertu esperjenzi li kieku kienet attriċi oħra għadha żgħira tagħmilha, forsi ma kienx toħroġ l-emozzjonijiet li nispera li qegħdin joħorġu waqt li qed nagħmlu dan il-filming għandieri. Tfajla li ħarġet tqila li dal dak iż-żmien kienet xi ħaġa tabu kbira. Illum il-ġurnata fortunatament mhux ma joħduwx bi kbira tal-familja, joħduha bi kbira, però tiġi aċċettata. Fil-każ ta' Susanna il-missier ma ridx jaċċetta u l-omm kellha tagħmel dak li jgħid il-missier.
Fortunatament dan żmien anka kieku l-missier joħod daqshekk bi kbira, l-omm naħseb jiena ttaffi u jirnexxiela ddawwar il-missier u jaċċettaw is-sitwazzjoni. U naħseb għaw Malta dak li qed jiġri. Mhix xi ħaġa li hija sabiħa u li hija li kif taqbad tgħid tinkoraġġija ħaġa bħal din, però laqas li tikkundanna. Kif tmur mal-każ, Mojra? All right, mmixxu ħanajtek. Ħanajt, jiena tibda bniedma easy going ħafna, madri ma tantx noqgħod dana, jaħna naħdmu. L-riżiet li ħaġa li t-dejjaqni bħalissa, per eżempju, il-parrokka u l-kostum li jaħmlu ħafna sħana. U li suppost qed naħdmu fix-xitwa, meta qed naħdmu dan is-sħana sfrenata li ma niflaħiex iżjed. Dik biss iddejjaqni, naqpija, kollox ma kollox naħdem, ma jibboderjani xejn u ħadd. Susanna biża kbira fuqha spiċċat tiġġerra barra sa ma sabet il-ken u l-għajnuna għand Dun Grejbel. Dan Dun Grejbel kien il-qassis tar-raħal. Qassis umli, lest biex jgħin lil kulħadd. In-nies tar-raħal kienu jirrispettaw ħafna u meta kien jinqalalhom xi inkwiet dejjem iduru lejh u jsibuh dejjem hemmhekk lest biex jagħti l-għajnuna. Iżda dan il-qassis meqjus bħala qaddis jispiċċa biex il-qdusija tiegħu stess tfarku f'għajnejn in-nies. Dan jiġri hekk kif Susanna tirrikorri lejh biex jgħinha toħroġ minn din il-kobba mħabbla. Ma l-istess nies tar-raħal indunaw li dan kienet jgħin tfajla tqila barra żwieġ, minnu fih bdew jissuspettaw tant li x'għandruh mal-erba tirjieħ. Imma x'tippretendi? Dan hija l-missjoni tiegħi jien. Għandi nħallet fajla mkeċija minn umma u missiera, l-aktar minn missiera barra t-ġerra fit-triq. X'inhi l-missjoni tiegħi? Mhux li ngħin lil dak li jkun, mhux li nipprova nirranġa s-sitwazzjonijiet kemm jista' jkun. Jekk jiena f'nofs tal-lejl nisma' l-bib iħabbad u meta niftaħ nara tfajla. Allura x'tfajla jien ma ndaħħalix, ma nilqaħix, ma nsaqsijiex ġara, ma nippruvax nifhimha. Ma nipprovax nagħmel minn kollox biex dina wara li sirtna fil-problemi tagħna ġarressaq għalejn huma u missiera li jdara fl-ambjent illi trabbiet, fl-ambjent illi jgħixet. Dak li grazzi li ħadd. Mbagħad wara kulħadd jgħidu jqasqas fuqi. Imma x'għamilt ħażin. Xi ħadd jista' jgħidli x'għamilt ħażin għaliex dak l-ajjet kollha li qed isiru fir-raħal li mħabba fija. Kisruni, kisruni, anki noħroġ barra ninduna il-ħars, nipprova nsellem il xi ħadd ħares li blikraħ, naf li anki fil-ħanut tal-inbit waslitli, xeba kulħadd jgħid fuqi. Imma m'għandix dritt kif nilqa' lill-parroċċani kollha tar-raħal nilqa' lil din it-tfajla, inkellimha, nipprova nifhem il-problemi tagħha, nipprova ngħinha, nipprova rressaqha nerġa' lej dara. Dal-grazzi. Għaliex, kulħadd kontrija, biex nistana bel-iktar jien. Mhux l-ewwel darba li tlabtu u tlabtu bih nina. Tibqa' żommi dejk fuqi, ta' bent li inti tibqa' miegħi. Jiena nibqa' dej. Imma jibsa', jibsa' tassew. Il-ħars tan-nies qed iweġġani. Imma x'nista' nagħmel aktar milli qiegħed nagħmel. F'din il-parti ta' Dun Grejbel insibu lil ħatlif Mario Mikallef. Illum naturalment differenti. Situazzjoni kollu sewa dal-istess, però dak iż-żmien kien skandlu kbir. Fis-snin 20 illi tfajla toħroġ tiela. Illum il-ġurnata hija aċċettata, illum il-ġurnata dawn l-affarijiet narawhom b'għajnejna, immissuhom b'idejna. Naturalment, meta iddeċidejt illi nagħmel dan ix-xogħol televiżjoni, ovvjament rajt il-romanz tal-professur Oliver Friġġieri
romanz li blatlaq li għnajt li s-saxħart fu s-saxħart u rajtu darba darbtejn. U ovvjament tinnamra ma karattru peress li jena attur ukoll. U dun grejbe rajt il-qawwa s-saxħa tiegħu f'dan il-karattru, karattru li huwa sabiħ ħafna, karattru li naħseb huwa xifti diffiċli wkoll anke biex tinterpretah. Karattru illi dejjem qiegħed jaqla mingħand in-nies u jibqa' iżomm kollha ġo fih xi kultant fis-solitudni tiegħu. Karattru illi bla dubju ta' xejn qiegħed jagħtini ħafna u ħafna sodisfazzjon għaliex karattru li nnamrajt miegħu. Sinċerament ngħidlek illi xi kultant anke nkun waħdi isu dal-karattru daħal fija karattru umli, karattru li jifhem lil kulħadd, karattru li jgħader, għaliex xi kultant huwa differenti mill-karattru propju tiegħi. Mario nervuż jitlawlu alla voli mbagħad qisni nhar tattib hemm minn xejn, però huwa karattru sabiħ ħafna. Dun Grejbel fit-tfal jiġu bil-vapuri iżda jkollu jwarrab fil-ġenb lejdut tan-nies u jkompli jissieled f'battalja kontinwa biex jgħin lil din il-povra tfajla. L-akbar ġlieda kienet dik ma' Mistir Susanna. Dan ma jrid jaf, ma jistax jifhem li l-imħabba lejn bintu għandha tiġi qabel l-unur tal-familja u dak li jgħidu n-nies. Mill-banda l-oħra hu m'għandux torza barra għax hekk trabba u hekk kalmitu s-soċjetà. Mistir Susanna jispiċċa wkoll biex jgħeddet lil martu biex ma tħarissa aktar lejn it-tifla tagħhom, anzi jgħidilha li din hija t-tifla li qatt m'eżistiet għalih. It-tarbija li se jkollha binti hija wilt id-dnub. Għax aħna trabbejna illi tarbija barra żwieġ hija wilt id-dnub. U jiena naħdem ħafna għall-unur tal-familja tiegħi. Hekk trabbejna aħna. U n-nisa għandhom joqogħdu għal dak li jgħidilhom ir-raġel. Allura binti se jkollha tarbija barra żwieġ, jiena ma rridix tgħidu dari u t-tarbija ma naċċettaha qatt. Dun Grejbel qed jipprova jgħinha. Dun Grejbel qed jindaħal femma jasawx. Allura Dun Grejbel ħajara l-affarijiet tiegħu x'inhuma u li binti m'għandix xirida. Ara, l-oċrinit kienu naħseb żminijiet differenti minn dawk tal-lum. Dan il-missier li kull ma nafu li kemm iż-żewweġ kellu din it-tifla unika tiegħu. Qas nafu x'kien jagħmel ix-xogħol tiegħu x'kien dan il-missier jew jekk kellu xi bieb. Li nafu huwa li kemm prodott tal-kultura ta' dawk iż-żminijiet illi fejn l-unur kien importanti ħafna u f'dawk iż-żminijiet li tifla tinqabad ilha kien ta' diżonur kbir għall-familja, speċjalment f'Malta u fl-Irħula Maltin. Issa li ġral u l-missier huwa li t-tifla tiegħu keċċi għall-barra, mbagħad it-tarbija tagħha ma nafux sar minnha. Dan kien sar żball min-naħħa tat-tifla u l-missier prova jranġa biżball ieħor. U meta illum inħarsu lejn dawk iż-żminijiet bil-perspettiva ta' dawk iż-żminijiet nistgħu ngħidu illi t-tifla ta' dal-missier naħseb l-iktar waqt li kellha bżonn għajnuna tal-familja tagħha sfat abbandunata. Il-missier fis-serje tfal jiġu bil-vapuri huwa Michael Tabone. Dan l-attur żgur li kellu jieleb il-karattru tiegħu biex inaqqax b'mod perfett il-karattru ta' Missier Żorr u rasu iebsa. Kif tħossni, xi waħda diffiċli għax il-karattru tiegħi m'hinnx karattru Żorr, però fit-teatru anki f'teleseries oħra ġil interpretajt karattri ta' niż-żorri. Ovvjament titkun preparat, tuża l-lingwaġġ li għandek fl-iskript tipprova tinterpretah b'mod li jkun pungenti u tolqot il-punt ta' dak li tkun qed tinterpreta. U kif ukoll tkun tirrelata mal-karattri oħra li jkollok miegħek. Ġifieri jiena qed nagħmel karattru huwa naħseb l-oppost tal-karattru tiegħi. Susanna jkollha tagħmel dak li ma tridx. Din l-lum hija makusa taħt is-supervja ta' żewġa.
tixtieq ħafna kieku tajn lil Susanna, avolja xxorr tarrabjat għaliha, iżda tixtieq tgħinha. Wara kollox hi bħala hom taf xi tfisser itqala u xi tfisser li ma jkollokx min jgħinek f'dan il-mument. Istess, bidmuħ fajnija, kull darba tkun tixtieq tirringrazzja lil Don Grejbel ta' dak li qed jagħmel ma' Susanna. Iżda żomm lura, għax taf xi sarra fir-raġel tagħha. X'biċċa ġratinna. It-tifla, inqabda tqila. Kif sa nagħmlu? Jien nixtieq inżomma miegħi. Ma missiera ma jridx. Ma jridx jaf. Ippruvajt infehmu. L-unika tifla li għandna. Ma jridx jaf. Ma jrida bl-ebda mod. Nammetti, hija ħaġa ta' mistħija u li kollok tifla. Toħroġ tqila. Ma x'nagħmel, kolli nobdieħ lir-raġel. Rasu ħibsa. It-twemmin tiegħu moħħu biss fil-unur. Dak biss għalih, l-unur. Bniedem qed jgħinna. Miskin dak Don Grejbel. Jagħmel minn kollox qiegħed biex jgħinna. Minn fuq. Jaroh b'lenti ħażina wkoll. Pufra tifla. Mimmu jisbi għandi taħ meta kienet għadha żgħira. Kollox kienet tobdi, anke l-iskola. Kienet tiġi mill-iskola tagħmel il-homework, kienet tifla normali. Kienet ħobb mur il-wied. Il-wied tilab ma' sħaba. Pufra tifla. Jien fejn naf? Fejn naf li ma kienx taf l-affarijiet? L-affarijiet tal-ħajja jien ħasib talli forsi taf xi ħaġa. Murajt li hemm xi x'kellna nagħtu. Ma kienx taf il-tfal ma jiġux bil-vapuri. Netti li Mikallef se tkun qed taħdem din il-parti tal-om. Żgur kif tixet ukoll netti l-istess din il-parti qed taħdimha b'mod naturali ħafna minħabba li hija stess om u taf xi ġifieri li mħabba lejn l-uliet. Dak iż-żminijiet kienu jaħsbuha. Verament da żminijiet jaħsbuha xort oħra. Ma kienx ħaġa sewwa dak iż-żminijiet. Forsi kien tapplika dak iż-żmien ma' da żminijiet mod ieħor. Li tfajla twellet u tkeċċija l barra. Miex ħaġa ġusta. Povra tfajla kollha bżonn lajnuna aktar minn qabel. U mnalla lum il-ġurnata aktar aċċettati minix qed nagħmel inkoraġġiment biex it-tfajl, it-tfajliet jinqabdu tqal xejn minn da. Imma l-inqas illum il-ġurnata moħħ il-pubbliku infetaħ, nafu naċċettawhom minn dawn it-tfajliet. U rridu ngħinuhom f'kollox kemm jista' jkun intuhom issapportana għax da żminijiet inbidlu. Żminijiet tal-lum huma żminijiet mod ieħor. Qabel imsiken kienu vera. Inti l-om, kif qed tħossok taħdem dil-parti? Dil-parti nħossa xina verament om. Nista' ngħid li seta' ġrat lili u alla ħares għax żgur li ma kontx nissapportja l-żewġi kif qiegħda nagħmel f'din il-play. Għax kont noħodha kompletament kontrih għax jiena nemmen illi l-uliet jiġu l-ewwel. U mhux il-unur jiġi l-ewwel. L-ewwel m'għandha tiġi il-familja u xejn aktar. L-istorja imbagħad tieħu żvolta ġdida e kif Don Grejbel jipprova jgħin lil Susanna biex tintibda ħajja ġdida u tkun tista' tfendi għar-rasa. Don Grejbel kien jaf mara sinjura li kienet tgħix f'raħal ieħor mhux wisq il-bogħod mir-raħal fejn hu kien kappillan. Din is-sinjura kienet armla u kellha tifel wieħed. Don Grejbel tkellem ma' din is-sinjura dwar Susanna, dwar is-sitwazzjoni tagħha u dwar l-imġiba mill-aħjar li għandha. Is-sinjura minnaħa tagħha kienet taħlef b'Don Grejbel. Lilu kienet tkun trid biex taqsam xi problemi li jkollha jew inkella biex tqer, u għalhekk malli Don Grejbel semma lil Susanna din iddeċidiet li tgħinha u tibda tħaddimha magħha bħala seftura. Jew qed jiena żewwiġt meta kont għandni żagħżugħa
ma domx ingawdi wis lil-raġel tiegħi u li allura danaħa grazzja miegħi eċetera, però alla joqogħġbu joħodu li kmieni. Ħallini b'tifel, it-tifel tagħna ġifieri, ngħixu f'dar enormi. Kont nixtieq ħasra li kieku ngħix f'dar iżgħar, għaliex speċjalment fil-maltemp din għad-dar twaħħax. Darba minnhom ġie Dun Grejbel ikellimni fuq ċerta Susanna illi jixtieqha illi jiena ndaħħalha miegħi bħala seftura, qalli li hija tifla tajba ħafna aċċertani u jiena li dejjem noqgħod fuq il-kelma tiegħu. Aċċettajt lil Dina Susanna tiġi taħdem miegħi. Stmajta ħafna b'ġentilezza kbira, saħansitra anki kont inħalli għatikol magħna fuq il-mejda. Jiena għandi tifel jismu Arturu, rabbejtu bozza kbira, edukajtu u nipproteġih kemm nista. X'naqbad ngħid, saħħti mhux tajba ħafna. Il-għaliex illum issa bdejt innin bil-mod il-mod u nispera illi għall-inqas qabel mammut nara lill-Arturo ikkollokat. Ma naħsibx li se nara għax għadu wisqma jafx id-dinja, għadu għax wisqma lu f'din id-dar. Però nitlob lill-Dun Grejbel biex jħuħsibu wara li nitlaqjena. Is-sinjura f'din is-serje fuq Net Television miħad ħlief Carmen Azzopardi, attriċi magħrufa ħafna x-xogħlijiet li ħadmet tul il-karriera tagħha. Żgur li din id-darba wkoll il-parti tas-sinjura kienet maħsuba eżatt għaliha. Se nibdilek bil-każ li qed naħdem bih miegħu, jiġifieri qed tinkludi wkoll naturalment il-backstage, il-crew, Charles Stroud u l-artistic director huwa Mario Mikallef, inħossni tajba ħafna magħhom. Huma nies ta' ġentilezza kbira, dejjem niddiskutu u naħdmu flimkien bl-ikbar armonija. Dan il-karattru tas-sinjura hija proprju anke fil-ktieb qatt ma nafu x'isimha di, dejjem jgħidula is-sinjura li tgħix f'din dar kbira ma bina, qed tifhem, però daħal magħha lil Susanna. Dina Susanna ħarġet ila kif għadt inti wkoll, ħarġet ila u missiera kieċ hija l-barra. Naturalment dana il-fatt ġara fil-1920 illi ħaġa bħal di kienet ta' skandlu kbir. Illum il-ġurnata mhijiex daqshekk ta' skandlu, qegħdin naraw wisq tfajliet illi joħorġu tqal sfortunatament, imma il-verità hija di. Però wieħed irid iqis illi dana kif għad isir fil-1920 u mbagħad hemm il-bellezza tal-lingwa kif kitba Oliver Friggeri, ġifieri għandha dan is-serje wkoll ġie adattat għall-television mill-lino Grek għandu valur letterarju tiegħu. Għaliex pereżempju jiena għandi sentenza li vera laqtitni meta ngħid inħossni bħal Adam għajjien jitnikker f'kull naħa ta' ġismi. Jifieri hemm dak il-valur letterarju li barra li qed tara l-istorja qed tara l-ġmiel tal-kitba. Is-sinjura wara li mitilha r-raġel tagħha baqgħet tgħix mat-tifel tagħha Arturu. Dan huwa żagħżugħ li jirrispetta ħafna lill-ommu. Dejjem issibu fil-librerija jaqra xi ktieb u jistaġeb blerf li qatt ma jafx bih. Iżda l-problema ta' Arturu kienet li dan qatt ma seta' jissoċjalizza ma' sħabu ta' Amparu, dejjem id-dar ma' ommu. Issa meta Susanna daħlet taħdem fid-dar tagħhom, iju Arturu saru ħbieb, tant li Arturu beda jipprova jħeġġiġja biex taqra ħalli titgħallem. Susanna minnaħa tagħha uġbita din il-ħbiberija u bil-moħbita s-sinjura għaltu li kienet ila barra żwieġ. Jien Arturo, ġuvni sinjur, għandi ommi sinjura wkoll, tlift il-missieri meta kont għadni żgħir, u tista' tgħid li jiena bilkemm noħroġ minn ġodin id-dar. Darba minnhom ġiet ċerta waħda Susanna li kienet bħala seftura f'din id-dar. U ħadd grazzja magħha jew mill-bidu. Il-di Susanna
għallimta taqra u koll, ċertu kod bax ma kienx taf taqra laqqas. Ommi, fi situazzjoni li konna, għax dażmin li nejxu fiħ imbatu mil-klassijiet, ma kienx ta' prova li jena li xi darba nkunu flimki. Ommi, kieku kienet taf, għas kienet tiddaħħala biss bħala seftura taħdem magħna. Imma jiena mill-kodba li kont rajta xi naqra ħafna kodba, għandu moħħ miftuħ iżjed. U aċċettajt ebda kollu li għandha. Żgur li l-Rej Abdilla din id-darba se taraw f'partijiet differenti minn dik tas-soltu. F'xogħol ieħor ħafna drabi l-Rej rajnieh jagħmel parti ta' raġel qarriq u kattiv. Iżda din id-darba Rej kellu jbiddel il-karattru f'wieħed kwiet u ħassib. Meta kkuntattjawni biex nagħmel din il-parti l-ewwel mettilhom mettilhom ħa nara l-iskript. U qrajtu, qrajt il-ktieb ukoll ta' Oliver Ruggieri. U s-saxħart warajħ, għax ma l-battu l-skript, għas laqtu minn idejja. Ifimni, bħal karattru ta' awturo, kien challenge għalija. U kull challenge nil-qaw bil-kbir jena. Għax u daqxie wahda differenti minn karattru namil s-soltu. Jibda mot, ġifiri, s-soltu namil ħafna karattru daqxie wahda the bad guy, ngħidlu jien. F'dan, kelli challenge għax karattru ta' Arturo huwa mummy's boy, bniedem preservat fi żmien dejjem ġewwa, naif ħafna. U mbagħad gradwalment naraw bidla tremenda fih. Ara kelli dak iċ-challenge li sentej li hija maħduma fih l-istorja, rrid inbidlu dal-bniedem, rrid nimmaturah u rrid nuri dimensjonijiet oħra lill-udjenza. Kif tmur mal-bqija tal-kast? Mal-bqija tal-kast immur tal-ġen. Ħafna minnhom tista' jkollha ħdimt magħhom qabel. Tajib mmorru ħafna. U dak importanti f'dan ix-xogħol għax hekk ma tħossokx komdu minn taħdem. Naħseb tkun tista' tkun l-aqwa tur għax ma tkampax ħin nitwalli nagħmlu flimkien. Serje bħal din, it-tfal jiġu bil-vapuri, żgur li ma kienx tinħadem kieku ma kienx għat-tim sħiħ li hemm warajh. Tim li sa mill-bidu nett dan ix-xogħol ħadu bis-serjetà u żgur li fil-ġimgħat li ġejjin sa taraw il-professjonalità li ħadmu biha. Kif għedna fl-introduzzjoni, din l-istorja kienet miktuba f'forma ta' rumanz, jiġifieri stampata fi ktieb. U din kienet l-ewwel biċċa xogħol għaliex biex toħroġ l-istorja l barra mill-paġni mhijiex faċli daqskemm taħseb. Għalhekk din il-biċċa xogħol kienet fdata f'idejn Lino Grek. Xogħol naħseb li għalija personali mhux ħaġa kbira fis-sens li kull suċċess li joħroġ minnu ma naħsibx li għandi parti fih jien, era għaliex ix-xogħol huwa kollu tal-awtur illi kiteb din l-istorja li lili laqtitni mill-ewwel malli ġabu dar-romanz għall-attenzjoni tiegħi mill-ewwel. Mill-ewwel għadni, il-kultura ta' żmien 20-ijiet, 30-ijiet, jista' jkun illi da' imħabba l-fatt li jien itwilit fi 30-ijiet u propju parti minn dik il-kultura għexta, nista' ngħid illi għexta. Kelli sehem li ħadd pjaċir nagħmlu jiena, kelli sehem li ħadd pjaċir nagħmlu il għaliex rrid noħroġ dak kollu li kien hemm fir-rumanz, rrid inkun fidil għar-rumanz, ma rrid nivvidda xejn minn moħħi. Nuża kemm l-immaġinazzjoni f'ċerti waqtiet u fuq kollox ridt li anzi esiġejt jiena, mhux għax ma kellhomx fiduċja fija, ma jiena esiġejt illi kull episodju jiġi vvettjat kemm mill-awtur kif ukoll mid-diretturi li qegħdin jieħdu ħsieb il-ġbit u d-direzzjoni ta' dan ir-rumanz. Jiena ngħidilhom illi se jkunu jaraw parti mill-kultura illi għexht jien fi żmieni meta kont għadni tifel. Jiena wkoll kienu jgħidu li jiġu bil-vapuri u kienu jgħidu li. Per eżempju, jien niftakar l-tzija li kont noqgħod magħha ħar qormi għax jiena peress li l-mamma mitet kmieni, allura konna seba' taħwa u qasmuna għandik it-tzija u l-oħra għax konna għadna żgħar, qed tifhem. U kienet trabbi l-fnik.
U jinti għem ġit nixxew, għalin kun naf minn fej jirġi dawn il-fnik. Ma daw kienu jgħamlu l-om kaxxa meta kun twaslet biex twellet il-fenka, jgħamlu l-attiben hemm u da. U jinti għem rittin kun naf minn fej jirġu. U tsija kienet tajdi għax dik issa namlu l-kaxxa, tħaffer hemm taħt u ssibhom u ġibhom. Jien darba fett l-immur naqla l-kaxxa u ma sibt l-ebda ħofra ma daw kienu hemmhekk hawn. Vestwarju jiġifieri l-ħwejjeġ li se jintlibsu mill-atturi waqt l-episodji kien f'idejn Mej Vassallo. Mej kellha biċċa xogħol biex tfittex ħwejjeġ li kienu jintlibsu fl-epoka tal-1920. Iżda minn hawn jew minn hemm irnexxiela tikseb ħwejjeġ awtentiċi li kollha kemm huma għandhom storja marbuta magħhom. Kien daqsxejn problema li l-ewwel jekk kemm aċċettajt ħsib ta' daqsxejn. Għaliex titaħseb li moħok irid imur f'din l-episodju fin-1920s, inti trid tibda tirraġuna kif kien jirraġunaw jew jagħmlu fin-1920s. U mhix faċli ssib il-ħwejjeġ tan-1920s. Diffiċli. X'kellhom differenti minn tal-lum? Ħafna differenti, aħna ngħidu roaring twenties. Qed tifhimni jiġifieri l-istil tal-ħwejġ tan-nisa. L-istil tal-ġlekkijiet u l-istil tal-irġiel, per eżempju, minnu bit-tixmira, ġlekk, daqsxejn qasir fit-tont minn quddiem, bis-sidrija, biżjed magħluq għal fuq, minnu hekk ikun pulit bil-gravazz u jkollhom iċ-ċintorini, minn ikun peżent, per eżempju, għalzit ftit imxammar bil-beritta, trid toqgħod attenta ħafna affarijiet, sidrija, tara li jkollu s-sexma għaddu. Ti toqgħod attenta fuq l-epoka ħafna u ti tagħmel ir-riċerka. Di sibta kombinazzjoni. Ġi wieħed għandi tal-antikità biex jibelli l-onnelel, għalli għandi ġiex onnelel tridhom, u mbagħad qedtlu ħanarhom jiena. Mbagħad qalli ara qalli fil-basket għandi di tinteressak, qedtlu di x'inhi, qedtlu il-Marelli kif inhi jiena. Qedtlu ma tinteressanix. Però fil-pron ġieni f'moħħi 1920s li Susanna tat-telsir li qed nagħmlu se tiżewġ, allura jien għandi bżonn nibsa tat-tix ta' 1920s. Qed mela issa ġiet nixxoqqa f'muxta, għatlu ħana ra jiena, għatlu li għatlu ma missin uħoda ta' jiena. Bat ħsibta darba darbtej, għalli uħahuda ma l-onnelel. U bħa speċi bekk ġiet, u bat nejdak il-verita tfajta fil-washing machine, ħsil taħslan, u ġiet u libsita u kena xena vera sabiħa. Mario Mikallef kien oriġinarjament ħareġ bl-idea li dan ir-rumanz għandu jinħadem f'serja televiżjoni. Għalhekk għandu f'idejh il-produzzjoni u fost l-oħrajn kellu jagħżel l-aħjar atturi li setgħu joħorġu il-karattri. Naturalment dan ix-xogħol peress li huwa xogħol ta' livell u xogħol li trid ċerta attenzjoni jirrikjedi wkoll bil-fors li jkollok kas tajjeb. Għalhekk naturalment anke once li erġajt bdejt naqra ir-romanz, bdejt nara l-atturi kif jiffittjaw fil-karattri. U irnexxieli hawnhekk inħoss ruħi x-xhur tjat illi l-karattri, speċjalment dawk prinċipali, li mhumiex ħafna li fil-fatt huma sitta, irnexxieli nakkwista s-servizz tal-atturi li xtaqt jien mill-bidu. Meta ddeċidejna li dana se nagħmluh, għan-television, kien hemm it-tentazzjoni illi nitlaq xi ħaġa. Għadd se nżomm il-produzzjoni f'idejja nitlaq il-karattru ta' Dun Grejbel ma nagħmlux jiena, din ma tal il-ħadd. Però tant issaħħart wara dan il-karattru, tant huwa karattru sabiħ li għat naħseb nistan nagħmilhom it-tnejn, għat vera ix-xogħol se jiżdiedli ħafna. Qatt però nista' naħseb li nagħmilhom it-tnejn li huma. Wara suċċess ta' f'baħar wieħed id-direttur ta' tfal jiġu bil-vapuri ma setax jonqos li jkun Charles Stroud. Bl-esperjenza tiegħu, bl-entużjażmu tiegħu u b'attenzjoni anke fuq liċken affarijiet, din id-darba wkoll se jidderieġi din is-serje.
fil-tfal jiġu bil-vapuri kellu l-okkażjoni li nikkonċentra fuq il-xogħol tal-kamra. Mari Mikale qed joħseb il-produzzjoni u qed jipproduċi u ddiviġi lill-atturi, jien qed noħseb id-direzzjoni televiżiva li f'dal-każ huwa xogħol tal-kamra, xogħol tad-dawl u iva. Huwa ta' sodisfazzjon li tara dak l-atmosfera jinħoloq bil-mod il-mod. Ir-rakkont tat-tfal huwa 80 sena ilu. Huwa rakkont bil-pass ta' dak iż-żmien, għamin m'hemmx il-ħajja maġla, kull ħaġa drammatika jew rakkont naturali hija ħaġa bil-pass meqjus tagħha ta' dak iż-żmien. U naħseb jien bil-mod il-mod fil-viżif, il-mod kif qed jiġinterpretat bil-mod viżif, u aħna qegħdin inħossu li dieħla din l-atmosfera. Il-pass meqjus tad-drama ta' dak iż-żmien, il-momenti ta' sekretezza, ta' sikkatura. Anke fil-svolġiment bejn xena oħra, il-mod kif l-angoli li qegħdin jintażlu, l-interpretazzjoni tal-atturi huwa rakkont li veru veru huwa interpretazzjoni ta' rumanz li qed iseħħ 80 sena ilu. Bħal kull ħaġa televiżiva li tinħadem, din is-serja wkoll kellha taffaċċja xi diffikultajiet, bħal pereżempju is-sħana li għamlet matul is-sajf u anke diversi ħsejjes li fis-snin 20 żgur li ma kinux komuni. Diffikultajiet hemm ħafna, bħal kolunkwe xogħol jiġifieri, f'dal-każ imma miktar diffikultajiet ta' xogħol tekniku ta' iva, ta' sound pereżempju. Kieku dak il-rumanz li jirrakkonta xi ħadd li jgħix ħdejn l-airport, jaħdem ix-xogħol tan-nar tal-festi, huwa mekkanik, dawk il-ħsejjes kollha jidħlu l-mbord naturali. Imma iddew minn minħabba dal-storbju, kun tmur fejn tmur Malta, jiġri anki tlajna l-imdina biex infittxu locations, tmur l-imdina bil-lejl illum tisma' l-radios mhux ewlin, tisma' television, tisma' karozzi fil-bot, il-ħornijiet itaqtru, affarijiet li ovvjament ma kinux jeżistu dak iż-żmien. Imma din hija diffikultà żgħira, pereżempju waħda mid-diffikultajiet hija wkoll it-temp, aħna qed nifhmjaw fis-sajf, storja li biċċa kbira seħħ fix-xitwa. Bil-kostumi, bil-dwal li qegħdin użaw, bil-lampi tal-petrolju. Dan huwa sħala l-atturi, pressure fuq l-atturi kollha, il-crew kollu, rridu nagħlqu l-bibien, nagħlqu t-twieqi minħabba l-istorbi ta' barra. Iva, wkoll il-preċiżjoni li żbalji ma m'għandhomx jeżistu. Iżda barra minn dawn in-nies li kellhom sehem importanti fil-bini ta' din is-serje it-tfal jiġu bil-vapuri, it-tim inkludi ħafna aktar nies, fosthom l-artisti tal-makeup, il-cameraman u l-audioman ta' Net Television, is-sitin ta' djar li qed jintużaw. Il-muntaġġ imbagħad tal-episodji kien f'idejn Anushka Grek. Ngħid li jiena kuntent bix-xogħol kif inhu miexi. Nemmen kull minn se jara se jħu pjaċir bih tax-xogħol. Naħseb tfal li ġu bil-vapuri hija storja sempliċissima minna ebda ambizzjoni ta' affarijiet żejda. U l-mod kif din rakkontata, u l-mod kif qed tiġi interpretata, u l-mod kif din qed tinġibed minn it-television, naħseb li kollox ma kollox għandha tkun storja li żommok sal-aħħar minuta. Għalhekk, żgur li minn nhar it-tnejn li ġej, il-familji Maltin għal ħabta ta' 8:30 tul ix-xhur tax-xitwa se jibdew iżommu l-appuntament ma' Net Television biex isegwu wieħed mill-aqwa prodotti tad-drama televiżiva. Charles, he had rolled it.